Grazie. Remarchi, Onorevole Toni Bezzina. Sur President, diġa kelli l-okkazjoni f'dil-Kamra illi niġbet l-attenzjoni dwar sforz li qed isir mill-Gvern sabiex jitneħħa il-warrant ta' inġinier. Kienu ħafna inġiniera ta' diversi opinjoni differenti li dal-aħħar kelmuni u wrew it-tħassib tagħhom illi l-abbozz li tħejja mill-Gvern li jaqa' dal-abbozz jaqa' taħt il-Ministeru tiegħi jinborġ qiegħed jipprova jneħħi il-professjoni ta' inġinier. U għalhekk anke biex nispjega ftit dak li għaddej bħalissa nixtieq nqiegħed fuq il-mejda tal-Kamra kopja tal-abbozz tat-tibdil f'dalat dwar il-professjoni tal-inġiniera. U ser inpoġġi wkoll dokument ieħor li huwa kopja tal-liġi dwar il-professjoni tal-inġiniera hekk kif inusallum, però jinkludi wkoll it-tibdiliet li qed jiġu proposti f'dal-abbozz li huma mmarkati wkoll bl-aħmar. Sur President, l-ewwel bitla f'dal-abbozz tal-Engineering Profession Act taqra kif ġej u ħanikkwota. Article 2 of the Principal Act shall be amended as follows. The definition of the term engineer shall be deleted in its entirety and the following definition shall be added. Engineering services. U għalhekk di l-emenda qed iġġi fix-xejn it-titlu ta' engineer. U ċoħe fi kliem sempliċi, it-titlu ta' engineer se jispiċċa darba għal dejjem u l-Gvern qed jikkonsidra la minn flok it-titlu ta' engineer iddaħħal it-terminu engineering services. U da mingħajr rebda restrizzjoni jew inkella regolamentazzjoni. U għalhekk il-professjoni ta' inġinier kif nafu wasallhom il-ġurnata se tkun spiċċat darba għal dejjem. U din se tinqeret fil-veru sens tal-kelma sabiex tagħmel wisa għal terminu ġdid, terminu ta' engineering services li jista' jintuża minn kull persuna li tista' tagħti kwalunkwa tip ta' servizz fl-inġinerija, materjali, mill-kwalifiki jew training li tkun irċiviet. U għalhekk, Sur President, huwa ovvju illi ġala darba jispiċċa it-titlu ta' inġinier laqas ukoll hemm għalfejn u mbagħad li jinħoroġ warrant biex tippratika ta' inġinier. Hekk kif nostipolat fil-liġi llum. U kien għalhekk illi f'seduta oħra ta' din il-Kamra kont ukoll ġbiet l-attenzjoni tal-Kamra illi b'dak li qed jagħmel il-Gvern ser iwassal biex il-professjoni ta' inġinier tispiċċa darba għal dejjem. U mossa bħal di żgur li se twassal għal kaos sħiħ u tmur ukoll direttament kontrast iskull sens ta' loġika. Illi anka f'dal moment illi il-pajjiż għandhom għadda mill-pandemija u set jipprova jarġa' jaqbad ir-ritmu ekonomiku li ġabet magħha il-kriżi tal-COVID-19, sfortunatament minflok l-inġiniera ħajkunu jistgħu jagħtu is-sem tagħhom kważi kważi il-Gvern ser jabolixxi dan din il-professjoni. Mbagħad hemm emenda oħra fl-abbozz illi tirriduċi drastikament is-sens tal-professjoni ta' inġinier u anka tillimita id-definizzjoni ta' professjoni ta' inġinier illi daħat tirreġotih sempliċement għal ċertifikazzjoni ta' servizz minn flok għal professjoni. Emenda oħra sur President hija dwar l-Indemnity Insurance Regulation. U di tgħid li the Indemnity Insurance Regulations
and the practice of engineering regulations shall be deleted in their entirety. U xa tnejdu għaw illi di l-emenda ħat neħja għal-kollox ukoll il-professional indemnity tal-inġiniera. Ġifieri biex nem biex dawk li qed isegwuna jifhmuna se jitneħħa l-obbligu ta' ħruġ ta' professional indemnity għall-inġiniera. U dak ifatt diġà bażikament ħajġi professional tal-inġiniera fix-xejn. Fażulli ta' oħra f'dal abbozz li qed jiġi proponut f'dal Parlament qed jgħid li dan l-abbozz huwa konformità mar-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea. Però mir-riċerka li saret, speċjalment ukoll mill-Malta Association of Professional Engineers kien f'Malta, kif ukoll fil-Kummissjoni tal-Unjoni Ewropea, jikxef illi m'hemm l-ebda bażi għal dak li qed jgħid il-Gvern. U hawnhekk nixtieq ukoll nipoġġi fuq il-Medja tal-Kamra estratt li jittratta il-professjoni tal-inġiniera mill-Communication for the Commission of the European Union, the European Economic and Social Committee of the Region on Reform Recommendations for the Regulation of Professional Service. U l-unika emenda illi tintalab mill-Kummissjoni Ewropea għal-professjoni tal-inġiniera tirrigwarda biss shareholding tal-inġiniera f'kumpaniji jew partnership. Li ma shareholding ma għandux ikun aktar minn 50%, però ma jgħid imkien li trid titneħħa il-kelma engineer jew inkella li titneħħa il-professional indemnity. U għalhekk dak kollu l-inġab tul dawn l-aħħar 40 sena, jiġifieri qed nitkellmu minn żmien is-snin 80, meta Gvern Laburista stess kien daħħal l-att dwar il-professjoni tal-inġiniera, illum l-istess Gvern Laburista, illum immexxi mill-Ministru Jim Borg, se jġib il-professjoni tal-inġiniera ħajġibha fix-xejn kważi kważi ħajobolixxi din il-professjoni. Għax jekk neħħi l-kelma inġinier, ħadd ispiċċa tneħħi l-warrant, ħadd neħħu wkoll indemnity insurance, professional indemnity insurance, u kważi kważi minn din professjoni tant importanti wkoll f'pajjiżna, waħda minn diversi professjonijiet illi huma importanti fil-pajjiż, ħadd ispiċċa wkoll. U għalhekk biex nagħlaq sur President għax anke qed jispiċċali l-ħin, anke l-Malta Association of Professional Engineer f'dan il-każ ippreżentat ukoll protest ġudizzjarju li qed ippoġġi kopja tiegħu wkoll fuq il-Medja tal-Kamra fejn toġġezzjona għal daw it-tibdiliet drastiċi f'dal abbozz. U għalhekk nixtieq nagħmel appell tal-aħħar lill-Gvern biex għall-ġid tal-poplu Malti Għawċi iwarrab għal kollox dal-proposti kif qed jagħmelhom il-Gvern u bekk il-Gvern jipprovdi serħan il-moħħ kemm tal-inġiniera nfushom. Però anke ta' dawk il-persuni li għandhom il-ħsieb li anke jħadnu din il-professjoni l-qudiem illi din il-professjoni ħad kompli tissaħħaħ u mhux tiddajjef. Għax dawn it-tibdiliet ser iġibu biss irda f'din il-professjoni li tant hi meħtieġa f'dażmien tan delikat għal pajjiżna. U għalhekk anke dan il-Parlament għandu jara li l-professjonijiet kollha, inklużi dik tal-inġiniera, mhux biss jiġu salvagwardjati, però jiġu msaħħa b'leġiżlazzjoni neċessarja għal ġiet mhux biss tal-professjonijiet infushom, però fuq kollox għas-saħħa u s-sigurtà tal-poplu Malti Għawċi. Grazzi.